على عينيك وهناك إماجنا اللي إبس إما تجي الجرام ماسترو جان دالا فاليت ودتشيدا لي يبني بيلت وبنا بيلت بيرفتا البيلت فاليتا Però il-belt kella difett enormi li ma kienx hawnhom. Qabel il-belt kapitali l-antika fil-Medwevu kienet l-imdina. In-nies kienu qegħdin joqogħdu mal-ilma fuq l-ilma biex inkunu ċari. Il-belt is-sitwazzjoni ma kienx hekk. Ilma kien hemm imma kien hemm ilma baħar. Allura li kellhom jagħmlu huwa l-kavalliri jmilgħu l-indunaw b'dan nuqqas. U meta bdew joħorġu l-liġijiet kif se jinbnew id-djar tal-belt, kull dar qed ikollha ġibja. Ġibja ċisterna fejn inti qed taħżel l-ilma tax-xita. Il-belt ittieħdu ħafna prekawzjonijiet biex ikun hemm ħażna tal-ilma. Waħda minnhom kienet li l-ebda dar ma seta' jkollha ġnien biex jevitaw joqogħdu jsaqqu l-pjanti u s-siġar. Kien hemm oħra li l-art tal-belt ġiet kollha magħmula biċ-ċangatura biex ma joqogħdux ixarbu t-triq. Qabel fl-antik it-toroq kienu jkunu ta' trap. Allura fis-sajf kienu jxarbuhom biex ma joqgħodx itir it-trap. Ara l-belt kienu ddeċidew li jiksu l-art biċ-ċangatura biex jevitaw li joqogħdu jxarbu t-toroq. Xiġifieri ma setax ikolli ġnien. U żgur trid tqis li dak iż-żmien kien importanti li waħed jibżal l-ilma, ħeqt tqis li t-terz tal-popolazzjoni kienet tgħix ġewwa l-belt u allura din kienet toħloq problema. U kien hemm kriżijiet kbar waħda wara l-oħra li l-belt kienu jispiċċaw kważi bla ilma. Jekk ikun hemm sajf fej il-bjar jinxfu, kienu jġibu l-ilma l-ħin kollu bil-barkuni mill-Marsa għall-belt. Kien hemm barkuni li jagħmlu jisu shuttle service bejn il-Marsa u l-belt u jġibu l-ilma biex jimlew il-bjar ta' fejn hemm bżonn. Kien hemm diversi tentativi li jabbandunaw għal-belt, għax belt bla ilma ma tistax tgħix. L-ewwel tentattiv li sar biex jinġib l-ilma fil-belt kien fi żmien il-Gran Mastru Garżes. Meta kienu ddeċidew li jagħmlu proġett li permezz ta' katusi tal-ilma taħt l-art, iġibu l-ilma lejn il-belt mill-kampanja. Però l-proġett kien jiswa ħafna flus u meta bdew jaħsbu biex jibdewh, għataw qalbhom u ma sar xejn. U kien hemm diversi tentattivi oħrajn, però minn żmien Garżes biex ġiet solvuta l-problema kellhom jgħaddu kważi 16-il sena. Meta tella l-Gran Mastru Winjakurt iddeċida li dan l-akwedott irid isir. Jifilħu għalih jew le, spejjeż kemm huwa spejjeż, irid isir għal inkella l-belt hija mejta. U qal ma jimpurtax iqum kemm iqum dal-akwedott jekk ma nastux bil-flus tal-ordni inħallsu minn buti. U fil-fatt hekk ġara. Fl-aħħar mill-aħħar il-biċċa l-kbira tal-ispiża tal-akwedott hija donazzjoni lill-Malta tal-Gran Mastru Winjakurt. Qabel l-1610, meta nbeda x-xogħol fuq l-akwedott, pajjiżna kien għadda minn 3 snin ta' nixfa kbira. Qed tifhem, li ġielet il-Gran Mastru Winjakurt illi jibda xogħlijiet. Ġab esperti minn barra, ikkonsulta ruħuma esperti Maltin, anke skjav, kien hemm skjav bravissimu f'dan ix-xogħol, u li kien espert fl-idrawlika, li kellu għarfin tajjeb ta' liġijiet
tal-gravità, tal-ilma, ta' kif jgħaddi l-ilma, ta' kif jinżel, ta' kif jitla. U ikkonsultaw ruħhom miegħu. Il-Gran Mastru Winja Kolti waħħal f'moħħu li jwassal l-ilma fil-belt. Jinqabdu lejjum prinċipali ta' madwar ir-Rabat li huwa l-iktar post f'Malta li nsibu nixxija t-ilma naturali. U minn hemmhekk dawn kollha jinġabru nixxijat f'post imsejjaħ Ġnien is-Sultan u minn hemmhekk imbagħad jaqbad il-perkors tiegħu sal-Belt Valletta. Akwedott fis-sens Ruman. Ir-Rumani kienu famużissimi. Bnew akwedotti li huma għaġeb tal-inġenjerija u tat-teknika. Tana huwa aktar modest paragun, imma xorta huwa opra ta' inġenjerija superjuri. Il-proġett jibda. L-inġiniera jibdew jaħdmu sabiex iwaslu l-ilma fil-Belt Valletta, però sfortunatament jisibu ħafna ntoppi u l-proġett ikollu jieqaf. L-inġinier li beda dan ix-xogħol kien jismu Tomasucci. Tomasucci kien jismu. Warajh Winja Kurt li sab ruħu dal-proġett enormi mibdi u abbandunat, tagħtu rasu beda jsaqsi l-Italja kemm xi xi ħadd xi espert kbir. U issuġġerewlu dan Bontadino li Bontadini minn Bologna. Da Bontadino ġi Malta, għamel biċċa xogħol tajba, aċċetta l-pariri tal-imal min. U kien l-inġinier il-kapo, il-kap kien Bontadino. Però kien umli bizzejjed biex ħal pariri, per eżempju, ta' ċertu għattart, dan nafuq x'ismu kien. Ħal pariri tiegħu wkoll u rnexxielu jwassal l-ilma mill-inħawi tar-Rabat sal-Belt. L-arkitet Bontadino da Bontadini jinstab mejjed. Issir inkjesta mill-ordni u tliet kavalliri jinstabu ħatja tal-qtil ta' Bontadino da Bontadini. Għal xi raġuni? Ishom dal-kavalliri kellhom għalih. Għal xi raġuni li mhux ċara, tliet kavalliri kellhom għalih għal dal-Bontadini. Għal xi raġuni ma nafux x'inhi. Fosthom wieħed minn Bologna stess li voldi li kien jafu personalment. U ġurnata waħda, da Bontadino, Bontadini, instab mejjed, maqtul. Omiċidju ċaru tont. Fil-fatt l-ordni ordna inkjesta, ordna prosekuzzjoni u tliet kavalliri ġew kundannati. Ġew kundannati biċ-ċajtax. Eventualment għamlu sentej eżilju minn Malta u raġgħu daħlu kavalliri u ħafna minnhom tnejn minnhom laħqu anke floli fil-ġerarkija tal-ordni. Teknikament, Malta kien l-ewwel akwedott li sar. U sabu l-ewwel ħaġa li l-ġebla Maltija mhix ideali għaliha. Kien hemm problemi kbar ta' konnettività, vuol diri leakages kbar, leakages, vuol diri li il-gandotti bdew jitilfu l-ilma. Ma setgħux iġonġuhom tajjeb għaliex kull fejn iġonġu b'xi mod jew ieħor kien l-ilma kien xorta. Inixxu aktar jew kien jintilef kwantità kbira ta' ilma. Dik ġiet riżolta għax xi ħadd ġietu l-idea li juża l-pozzolana. Pozzolana x'inhija? Pozzolana hija ramel, il-verità, fin ħafna li kien inġib minn Napli minn Pozzuoli illi fil-fatt jinsab dana taħt il-Vesuvju. Fil-fatt hija huwa materjal laviku li jirreżista ħafna għall-ilma. U kapaċi wkoll li jissiġilla l-ilma. Hawn min jgħid l-ewwel darba li ntużat il-pozzolana Malta. It-tieni problema kien il-problema tal-gravità. Għax verament għalkemm l-imdina u r-Rabat huma ogħla mill-Belt, in-niżla hija mill-inqas. U hemm ċerti postijiet bej r-Rabat u l-Belt fej l-art hija ogħla minn milli hemm dik in-niżla żgħira mill-imdina għall-Belt. Allura kien hemm dal-problemi
Gbarax, l-akwedot jaħdem bil-gravità biss. Ma jaħdimx bil-pompi, ma jaħdimx bil-bxi mod mekkaniku. Jaħdem biss bil-gravità. L-ilma jinżel flok jitla. Alla fej kien hemm tela, kien hemm problemi kbar. Imma eventualment, blerf tal-inġiniera, irna xilhom isolvuhom. U jien għad li kienu għed mill-li mal-min mal-tejn li kienu għed jibnu kienu għedin jibnu u jaħdmu fuq l-akwadot, ċertu Ġanni Jattart, li ħareġ bl-edeja li jimbnew arkati biex il-kanal tal-ilma jiqpa bil-qlib naturali tijaw u jġibu d-dizlivelli tal-art mill-inħawi ta' ħattart sal-inħawi ta' Santa Venera. U hekk sar, fil-fatzar l-akwadot għandna naraw sal-ġurnata tal-lum. Tajjeb ngħidu li minn ħattart sa Rabat l-akwadot hija taħt l-art. Minn ħattart sa Santa Venera l-akwadot hija viżibbli għax għandek l-arkati, u mbagħad meta jasal Santa Venera fejn dik li ngħidula t-turretta, minn hemm kellek proċess ieħor fejn l-ilma jinżel kollu taħt l-art u minn ġibjuni wieħed wara l-ieħor li kienu jaħdmu bil-qlib, jiġifieri dak li bl-Ingliż ngħidulu overflow, meta jintela wieħed jibda jintela ta' warajh. L-ilma kien jiqpa sejjer sal-Belt Valletta. Għandna sal-lum hemm post ħdej Birki Kar ngħidu l-Flerdeli. Għaliex l-Flerdeli? Għaliex hemmhekk kien għamel pont bit-tlet arkati u kien iddekorah b'dal-ġilju li huwa l-arma tal-familja fuq it-tlet arkati. Giovanni Bonello għal daw it-tlet arkati li qed jgħid, però dawn mhumiex il-proprja għax l-oriġinali kienu waqgħu fi żmien il-gwerra. Jien ngħid li waqgħuha apposta. Issa raġan bena. Illuma għamlu kopja eżatta ħafna, edha f'nofs roundabout vuol dir illum hija dekorativa biss. Imma raġa twilet il-Flerdeli u llum hemm ir-raġuni għaliex jgħidu l Flerdeli dawk l-akwati huwa għaliex kien hemm dan il-pont dan l-arkati. Bitlet Flerdeli zgbar fuqhom u baqa l-isem Flerdeli. Mbagħad l-ewwel ilma li kien jiżbokka kien f'dik l-lajn li ngħidula ta' Sarrija l-Furjana. Hemmhekk kien jiqpa sejjer sa Misraħ San Ġorġ u mbagħad jiqpa nieżel l-isfel lejn l-inħawi tal-biċċerija tal-Belt. Il-proġett beda waqaf, raġa beda, raġa waqaf u raġa kompla. Vuol diri nafu fi żgur li ġi inawgurat festa enormi, saret festa kbira l-Belt li baqgħet tissemma għal snin wara. Dik kienet festa barra mill-ordinarju, vuol diri ħallu f'sehem fiha kemm il-kavallir u kemm il-Maltin. U kien hemm minn kollox, kien hemm ġostri, kien hemm ġigġi fogu, għaddej l-ħin kollu, il-bereċ tal-kavalliri kollha taw qasmu li kelb xejn kulħadd, kull min kien imur ħdej l-oberġ ta' Franza jew l-oberġ tal-Italja jew l-oberġ ta' is-sitt oberġis li kien hawn il-Belt. Dawn kollha għamlu bankett fis-sens ta' espożizzjoni tal-ikel u kulħadd jiffanga kemm irid. Naturalment nisma' għallu x'lura. Moment importanti kien meta l-Gran Mastru nifsu kien imlewlu buqar il-ilma mill-funtana ta' quddiem il-palazz u xorob minna l-Gran Mastru. Għal kienet turija li la jixrob minna l-Gran Mastru seta jixrob minna kulħadd, jiġifieri l-ilma kien ġiri biżejjed u nadif biżejjed. Jidher li kien hemm kastelli tal-ġigġi fogu wol li jesplodu
billej kien hemm mbagħad parata tal il-kavalliri kollha jew kull min kellu żiemel kien għamel parata biż-żwiemel matul it-toroq tal-belt, kull wieħed minnhom libes il-kostum tal-uniformi tiegħu u b'torċa f'idejh. Jien studjajtom il-festi tal-kavalliri u naħseb li din hija fost l-ikbar nett li qatt sibt rekordjata. Jidher li d-data kienet is-26 ta' Mejju tal-1615 fejn wasal l-ilman fi Pjazza San Giorgio. Kienet saret fontana kbira sabiħa ħafna illum il-ġurnata l-fontana da teżisti u qiegħda fil-ġnien San Filippo l-Floriana fejn hemmhekk kien tista' tgħid tfawwar l-ewwel darba l-ilma fil-belt. Fl-aħħar mill-aħħar ġie qum 150,000 skut li jasom enormi l-ebda opra pubblika dak iż-żmien ma għamet dak il-flus kollha. L-ilma li kienet jagħti l-akwadott lill-belt kien suffiċenti biżejjed biex jisqil in-nies però biex nużaw għall-funtani wkoll. L-ikbar waħda kienet dik ta' quddiem il-palazz fil-main guard, però mbagħad kien hemm oħrajn. Kien hemm waħda fil-port il-kbir fej eventwalment tpoġġa n-Nettuno, l-istatwa ta' Nettuno. Il-funtana ta' Nettuno kienet oħra għaliex kif kellhom bżonn id-djar l-ilma, il-bastimenti tal-ordni kellhom bżonn l-ilma wkoll. U l-bastimenti tal-ordni kienu prinċipalment isorġu fil-port il-kbir u ma kienx hemm mod kif ittihom l-ilma qabel isifru kienu jimlew kemm ilma jifilħu. U il-funtana ta' Nettuno kienet intiża biex twassal l-ilma sal-port biex tintuża mill-bastimenti tal-ordni u ta' kull min juża l-port. Din baqgħet isservi sakemm l-Ingliżi deċidew li neħħuha. Il-gvernatur Ingliż kien ħagrazzja ma' dal-istatwa ta' Nettuno u rida fil-palazz flok fejn kienet intiża. Hemmhekk fejn kienet il-funtana, quddiemha kien hemm xi ħaġa oħra li kienet ħafna iktar importanti mill-funtana, però ma tantx insemmawha. Hemmhekk kien hemm kanun tal-irħam li minnu kien joħroġ l-ilma, li kienu jieħdu l-ilma xwieni minnu. Illum il-kanun tal-irħam hija il-Mużew Marittimu l-Birgu. Però taħtu kien hemm iskrizzjoni li kienet tajt li dan il-kanun flok jagħti l-mewt qed jagħti l-ħajja għax qed jagħti l-ilma. Kien l-unika kanun. Kienet forma ta' kanun, jiġifieri, mamula tal-irħam, li kien l-unika kanun li flok jispara biex joqtol, jagħti l-ilma biex jagħti l-ħajja. Għalkemm hawn bosta funtani ġewwa l-belt, din hija waħda mill-iktar importanti. Fuqha kien hemm miktub il-kliem Omnibus Idem. Li tfisser li kulħadd huwa xorta. U kulħadd seta' jiġi jieħu minn dal-ilma. Jekk ma kellekx l-ilma d-dar, stajt tiġijaw u tieħu l-ilma b'xejn. Il-Belt Valletta ġo fiha apparti li kien hemm l-amministrazzjoni kollha tal-Ordni ta' San Ġwan, kien hemm postijiet importanti bħalma hija s-Sagra Infermerija li prattikament dak iż-żmien kienet waħda mill-aqwa sparijiet fl-Ewropa kollha. U l-istess, s-Sagra Infermerija kienu jiġu kkurati fiha kulħadd. Mhux iħallsu u b'xejn. Jiġifieri kull persuna minn nobiltà sal-fqir kien jiġi kkurat. Ma ninsewx li l-kavalliri kienu ordni ospitalier. Il-funzjoni tagħhom huwa li jeħdossi bil-morda, il-kavalliri ta' Malta. Vuol diri bħala priorità kellhom dejjem l-isptar. L-isptar għall-ewwel żmien, għall-ewwel 200 sena li dam l-Ordni Malta, kien wieħed mill-aqwa sparijiet tal-Ewropa. U mbagħad kien hemm istituzzjonijiet oħrajn fil-belt li wkoll kellhom bżonn anke l-palazzi, jiġifieri l-knejjes, il-kunventi, rridu naraw inħarsu kemm hemm kunventi fil-Belt Valletta wkoll li daw kien ikollhom numru kbir ta' patrijiet dak iż-żmien, allura bil-fors kien ikollhom bżonn il-ma suffiċenti għal ħafna nisu.
fattur interessanti ħafna huwa il-Kunvent tal-Kapuċċini tal-Floriana. Dak il-Kunvent tal-Kapuċċini tal-Floriana, l-Ordni Kapuċċin suppost il-Kunventi tagħhom ikunu barra l-ħitan tal-Belt. Però meta mbagħad kienu nbnew il-ħitan tal-Floriana, il-Kunvent tal-Kapuċċini ġej ġewwa mill-ħitan. U daw talbu kumpens tal-li ġralhom hekk u waħda mill-kumpens li tagħhom kien li jieħdu ilma b'xejn mill-akwadott. U jingħad li għadhom sal-ġurnata tal-lum għandhom id-dritta li jieħdu l-ilma b'xejn. Illum l-akwadott huwa dekorativ. M'għandux intuża, m'għandux funzjoni bħalma kellu qabel. Imma fl-istorja tal-Belt, fl-istorja ta' Malta, kien wieħed mill-opri l-iktar importanti vitali li qatt seta' jibni l-bniedem. Mingħajru aktarx il-Belt kienet tispiċċa abbandunata għaliex jekk tagħmel sajf bla ilma wieħed tagħmlu għax tiddobba minn hawn hemm, imma jekk ikollok ġibda ta' ħames sjuf bla ilma xejn tispiċċa taqbad tmur b'għand oħra. Il-proġett tal-akwedott jibqa' sal-lum wieħed mill-ikbar proġetti ta' edilizja ċivili li qatt saret fuq din il-gżira. Kumu xax jajda l-ambientalist Brian Restol, ma konċ nemmen li f'Malta kienaw żmien fejn n-nies kienu qed imutu bilaċċ. Meta ġew l-Ingliżi kienaw diġà nuqqas ta' ilma pjuttost sostanzjali u fatti kienaw ħafna water famines, ġifieri n-nies qed imutu bilaċċ, bażikament. Il-popolazzjoni kienet ferm miżar dak iż-żminijiet, ġifieri nitkellmu mal-mid-telf thereabouts, ok? U l-ammont ta' ilma li kienu jużaw kien ovvjament ferm inqas, ġifieri l-average person kien juża xi 8 litri kuljum, illum nużaw 130. Malta għaddiet minn sekwenza ta' droughts, ġifieri nixfiet terribbli, 4 snin, 5 snin. U hemmhekk mal-ewwel l-Ingliżi kellhom jagħmlu xi ħaġa bla dubju. U hemmhekk għalhekk beda x-xogħol ta' Bouverie fej beda jagħmel iktar akwadotti. Tinsawx li Malta fi żmien l-Ingliżi kienet bażi militari, issa l-bażi militari ma sax taħdem. Mingħajr ma jkollok ilma biżejjed kemm mal-popolazzjoni u kemm mal-suldat li qed iġġib biex jadoperaw dik il-bażi. Il-sitwazzjoni tant kienet gravi. Hemm f'ċertu żminijiet ta' 1840, 60 u 70 li l-Ingliżi laqqas bissetaw aħallu xwieni ġejjin minn barra minn Malta jifqu Malta biex jimlow il-ħażna tal-ilma tagħhom. Bouverie mal-ewwel qabad dil-problema intensiva li kellna bl-ilma u beda jipprova jara kif se jindirizza. Mal-ewwel beda jħuf u jara fejn huma n-nixxijiet fil-partijiet għoljin tal-gżira. U l-ewwel xogħol li jagħmel kien infatti li qabad nixxijiet mill-Wardija, ġerja rinomata bħal Ballut, u niżilhom biex għamel l-akwadott tax-Xemxija li jiġbed lejn il-Pwales u kien jagħti l-ilma lill-barracks tal-Ingliżi li kellna il-Majestral Park, ġifieri il-Manikata. Meta ra li kien tant suċċess, mal-ewwel qabad u ddeċida li jittakilja il-problema li kellu għawdex. Għax għawdex ukoll kien għaddej minn water famine kbira u l-ewwel ħaġa li għamel infatti kien li għamel akwadott ieħor, l-akwadott famuż li għandna Dejr Victoria fejn ċittadella li kien jaqbad ilma minn 3 nixxijiet, Għajn Ilma, Għarab Dul u l-Mixta. Taħt l-Ingliżi naraw pereżempju il-bini ta' akwedott ieħor, l-akwedott tal-Fawwara fejn l-ilma min-naħa tal-Buskettu s-Siġġieri beda jiġi ddevjat lej it-Three Cities, il-Birgu, Bormla u l-Isla. Fej daw qabel ma kienu mqabdin ma' l-akwedott ta' Winjakurt. Ovvjament daw l-akwadotti bdew jwaslu l-ilma ġewwa ġwiebi, però
Egen dak iż-żmien l-unika mod biex itella l-ilma kien bin-norja, jew bil-bima ġifieri, bima li jdur u jtella isa katina ta' buckets. U daw il-buckets jwadbu ġol kanali jew ġo ġwiebi oħrajn. Peress li aħna konna kolonja, sa' ċertu punt konna privileġġati wkoll li kenna aċċess għall-ikbar inġiniera u l-ikbar żviluppi tekniċi li kienu qegħdin jiġru Londra, ġifieri meta Londra kienu jiżviluppaw pompa, tista' tgħid li wara 4-5 snin. Daw it-tip ta' pompi kien jibdew jiġru jaslu hawnhekk hawn Malta. Konna qegħdin ġo nofs Industrial Revolution enormi l-Ingilterra, għalhekk ir-riformi li kienu qed jiġru l-Ingilterra huma importanti għalina biex nifhmuhom. U fl-aħħar beda dieħel l-ewwel mekkaniżmu biex nibdew nollu l-ilma. Fil-fatt l-Ingliżi fl-1880ijiet kienu għamlu l-ewwel pumping station. U mbagħad baqgħu serin dejjem iżidu iktar pumping stations. U hemmhekk tista' tgħid li Malta għamilna avvanz inkredibbli, pjuttost fenomenali kważi, fuq il-livell ta' pumping stations li bdejna nibnu, l-gallariji li bdejna nibnu. Minn hemmhekk tista' tgħid bdejna l-era tal-villaġġi kif nafuhom illum. Dit ukoll era inkredibbli ta' pumping stations fosthom tal-gżira, bellezza neogotik, jiġifieri hemmhekk daħal il-kunċett li pumping station ikollha toqba litteralment taħta, gallariji li waqgħu l-ilma minn ċertu fjanki kollha l taħta bħala sam u minn hemmhekk ittella u tiddistribwixxi ġol villaġġi l-bota, ġifieri. Dow kampanja kbira ta' daw ix-xaftijiet, 88 f'xaft bej Rabat u f'Ħaddingli u anke ħall-Ormi, sakemm ma żekkaw waħda, sabu waħda l-Armir. U di kienet importanti ħafna, l-Armir jiġi fejn il-Knisja ta' ħall-Ormi, għax tat sosten waqt waħda mill-arni xfiet u waslet l-ilma ġol kapitali sempliċement minn ġodi t-toqba li qegħdin ngħidu l-Armir. Ġifieri dik kienet waħda mill-ewwel pumping stations tista' tgħid għax imbagħad qabdu makkenarju biex jitellgħu dan li ma jwasluh Ripple Marsa. Kien hemm sensi l-oħra ta' pumping stations, waħda li saret Ħaddingli, daw kienu minn tal-bidu, u oħra li ħadd ma jaf biha eżatt quddiem il-ġnien ta' San Anton fil-kantoniera tal-Korintja. Wara l-1850s u x-xogħol li beda jagħmel Boveri li kienu daw l-akwadotti sensiela tagħhom. Konna pjuttost fortunati li Malta ġi deputat Sir Osbert Chadwick. Kien it-tifel ta' Edwin Chadwick li kienet jagħmel riformi fis-sanità l-Ingilterra, ġifieri da kellu l-privileġġ li jimxi fil-passi ta' missieru u għamel il-proġett tal-fiddin. Fiddin illum ngħidulu lejja jimla ġwiebi all along. U mbagħad minn hemmhekk kienu jagħtu l-ilma lil San Anton pereżempju, jagħtu l-head il-pressa għal funtani ta' San Anton. Hemmhekk jibda jispikka il-mod kif il-Malti kien kapaċi jaqbad daw l-idejat tal-Ingliżi u jaddatthom ġo kuntest Malti, ġifieri laqas l-Ingliżi stess ma setgħu jaqbdu ċertu soluzzjonijiet, però mbagħad il-perit Malti kien kapaċi anke jara kif qed timxi d-dinja tal-pumping stations, inkollu aġġornat, anke aġġornata anke mal-istili tal-bini. U ovvjament fl-aħħar daw ġew riflessi ġo pumping stations tal-bliħ bħal manna l-gżira jew Ħaddingli. L-Ingliżi bdew jużaw teknoloġija sabiex jibidlu l-ilma baħar. Jew kella l-ilma li jkun jgħidlu brakex huma għax kienu itellgħu ovvjament mill-pjan u kienu jkun xi daqsxejn sal-mastru biex jibidluh f'ilma li huwa potabbli li tista' tixorbu. Fil-fatt l-Ingliżi kienu l-ewwel li daħlu l-impjanti tad-dessalinazzjoni fejn inti tuża sistema dak iż-żmien kienet tkun bl-istim. F'snin riċenti fejn il-popolazzjoni kibret u allura l-isfidi kibru, naraw li Malta kienet minn ta' quddiem fejn jidħol il-desalinizzazzjoni tal-ilma baħar. Mhux qed nitkellmu fuq il-1980, qed nitkellmu fuq l-1880 fejn kien hawn l-ewwel impjanti. Meta
Meta titkellem fuq desalinizzazzjoni, inti trid tissepara l-ilma ħelu minn ilma mielaħ. Jiġifieri l-kelma salef desalinizzazzjoni dik li tfisser illi għandek il-melħ imħallat ma l-ilma u tittoħroġ barra l-ilma illi huwa ilma ħelu jew inkella ilma tajjeb għax-xorb. Dik hija desalinizzazzjoni. Taslima fix-xatt tan-Nazzarenu għad hemm bini sal-lum. Ma nafx għax jintuża, ma fi żmien kien jintuża bħala printing press. U fuqu għad hemm miktub Water Desalinator minn għalija. U għandu data tal-1880. Dan kien distillatur illi kien jintuża mill-Ingliżi. Illi kien distillatur fis-sens illi kien jgħalli l-ilma u jkessaħ il-fwar. Fl-1880 it-teknoloġija tal-reverse osmosi ma kienx teżisti. U kien jintuża biex iforni il-vapuri tal-Ingliżi bil-ilma. Il-metodu li ieħor illi tuża membrana li hija teknoloġija relattivament ġdida ġiet kommerċjalizzata fl-aħħar tas-sebgħinijiet. U għawma ta' konna gawdejna mill-ewwel minn din it-teknoloġija għaliex fl-1983 ġie installat l-ewwel impjant ta' l-ilma baħar li jiddesalinizza l-ilma baħar permezz ta' din it-teknoloġija ġewwa Arlabsi. Għal ħafna żmien, jiġifieri għal xi 7-8 snin, tal-impjant kien l-ikbar impjant tad-dinja. Qabel dal-impjant kien hemm impjant wieħed ieħor kbir li kien qiegħed fis-Saudi Arabia. Allura kien ikollna ħafna nies li ġejjin jarawh, ħafna ministri mill-Mediterran li jiġu jaraw it-teknoloġija biex jikkupjaw jagħmlu bħala biex jaraw li taħdem. U għal ħafna żmien konna qisna il-four frontrunners ta' din it-teknoloġija. Dan il-pjant kien jaqbad l-ilma mill-baħar, li ħadd jaf li Arlabsi hija tħeddir bil-baħar, permezz ta' pompi, tħaffru spieri bjar, boreholes, illi minnhom ittella l-ilma baħar. Dan il-ma baħar wara tiffiltraħ, tippressaħ fi pressjoni kbira, jiġifieri 70 darba iżjed mill-pressjoni tal-arja, 70 bar bej wieħed ieħor. U permezz ta' ddieħ minn ġo membrana tipproduċi l-ilma ħelu. Għaxi forsi mhux huwa li Arlabsi kien magħmul minn 12 il-biċċa, 12 il-unit, 12 il-pompa. Illi kienu jipproduċu bej wieħed ieħor 2000 metru kubu kuljum. Wasalna wkoll biex nagħmlu l-impjant ta' Pembroke, illi huwa l-ikbar impjant li għandna f'Malta, il-korporazzjoni tal-ilma. Iddeċidiet li tagħmel impjant ieħor darba fin-nord ta' Malta fiċ-Ċirkewwa. Konna ħsibna biex l-impjant taċ-Ċirkewwa jkun jista' jespandi, jiġifieri l-pajpijiet li jġibu l-ilma baħar, il-pajpijiet li joħorġu l-ilma ħelu u l-post fiżiku fl-impjant kien maħsub biex jista' jespandi. Hawnhekk qiegħda fl-impjant taċ-Ċirkewwa għal diversi snin dan l-impjant kien jissupplixxi l-ilma l-Għawdex. Ftitxur ilu fetaħ impjant ġdid f'Għawdex, preċiżament f'fondoq ir-Rummien. U llum Għawdex mhux talli għandu ilma biżejjed għalih, iżda jekk ikun jonqosna l-ilma għandu għalina wkoll. Meta nitkellmu dwar il-produzzjoni tal-ilma, Malta għandha waħda mill-akbar sistemi tal-Ewropa. Il-korporazzjoni tuħsib mhux biss li tipprovdi l-ilma imma anke tassigura l-kwalità tajba tal-ilma. Niġbru informazzjoni rigward kwalità tal-ilma li qed jinġabar minn dak il-post, rigward kemm għaddejja flow tal-ilma wkoll u l-informazzjoni għandna stations minnhom tinġabar kull minuta, għandna stations xi iktar sensittivi tinġabar kull sekonda. Ġifieri immaġinaw il-kwantità kbira ta' informazzjoni li dieħla fil-head office tal-korporazzjoni.
din sistema taħdi b-mod digitali u sipruħa fil-head office tal-korporazzjoni. Mbagħad għandek l-area tad-distribuzzjoni tal-ilma, tajjeb, fejn aħna tinqasmu l-ilma lin-nies. Kulħadd jaf bihom insemmu dawn smart meters, tajjeb. L-lum għandna bejn wieħed u ieħor qrib il-85% tal-meters kollha tal-korporazzjoni kollha għandhom modjul magħhom, tajjeb. Id-data ta' sal għandna l-istess fil-head office tintbagħat kull erba' sigħat. Taroħ kull erba' sigħat aħna f'dawn l-erba' sigħat għandna kull meter kull siegħa kemm ikkonsma ilma. Ċirċievi informazzjoni kemm dwar il-produzzjoni tal-ilma kif ukoll x'qed jikkonsmaw in-nies. B'hekk imbagħad ikunu jistgħu iqabblu ċifri flimkien u anki inaqsu in-non-revenue water. X'inhu dan non-revenue water? Huwa ilma illi l-korporazzjoni qiegħda tipproduċi, tajjeb, imma in-nies qiegħda taħlih, però mhux qed nixbru flusu. Tajjeb. U dajin qasam tista' tgħid aħna naqsmuhom fi tnejn. Għandek dak li jissejjaħ apparent losses. Apparent losses x'inhu? Huwa ilma użat mill-klijenti illi mhux qed jiġi bbiljat. U mbagħad għandek ir-real losses. Ir-real losses dawk huma telf vera li huma leakages fis-sistema tagħna. Is-sistema tal-smart metering aħna għandna kull proprjetà, kull sija kemm qed tikkonsma ilma. In-norma, il-meter bil-lejl meta kulħadd ikun rieħed, f'xi ħin dan għandu jieqaf jikkonsma ilma. Meta aħna nindunaw li hemm proprjetajiet illi dawn matul il-lejl il-meter għadu qed jaħdem, għadu qed jiġi konsmat ilma għal perjodu ta' ħin, dak huwa indikazzjoni illi f'dik il-proprjetà għandek probabilità kbira ta' xi forma ta' leak dejjem mill-meter il ġewwa. Tajjeb. F'dak il-każ aħna għandna proċessi apposta fejn il-konsumatur ninfurmawh b'SMS fejn ngħidulu illi aħna ddetektjajna konsum anomalu fid-dar tiegħu u jkun jista' jqabbad in-nies biex ovvjament isolvi dik il-problema. Però din hija grazzi għas-sistema tal-smart metering li daħħalna. Mill-aħħar riżultati li rajt, din l-nies din nifrankawlhom eluf kbar tal-ili għaliex dak insiex jekk inti għandek lik, dak inti qed tħallsu mal-kont tiegħek. Wieħed jista' jċempel free phone li jaħdem ukoll 24/7, Facebook, emails, customer care, you name it. Tidħol fil-control room li aħna għandna kemm il-control room kemm il-customer care qed jieħdej xulxin fiżikament, jiġifieri jaħdmu tej xulxin. Is-Central Control Room huwa fejn tidħol id-data kollha u jimmaneġġjaw is-sistema. Is-sistema tħalli li jekk ċempel xi ħadd pereżempju minn ħaż-żebbuġ tajjeb fi triq partikolari u ħalla rapport li m'għandux ilma. Once li l-loggjajt dik u ċempel xi ħadd ieħor fl-istess serja, dik ipromptjat mal-ewwel telgħat iġi inti tibda tinduna li mhux konsumatur m'għandux ilma għax għandu xi ħaġa ħażina hu personalment jew privatament, imma ġejja trend ta' triq. Back to back mal-control room titħol mal-level ġol-control room u jiddispeċċjaw biex jaraw sa jagħmlu. Immedjatament malli aħna nsiru nafu biha, nies dedikati għal dan il-ġob tar-reġjuni bażikament imorru u jintervjenu. Inti tista' mill-control room titfi u tixa l-pompa li qiegħda għawdex. Telefonata daħlet il-customer care. Customer care mill-ewwel informa lin-nies tar-reġjun. In-nies tar-reġjun kellhom l-għodda u l-spare parts available kollox list biex ikun jistgħu jmorru. Għandna areas fil-corporation u l-korporazzjoni kollha ħadd imxi l-hemmhekk, joħorġu bit-tablets, imorru fuq il-post, isolvu l-problema. Issa biex tintervjeni, normalment tkun tittaqla triq. Ġifieri ftit wara jibda' ix-xogħol mill-ewwel, ġib il-permessi biex taqla it-triq. Tiċċekkja biex tara fejn taqla triq, jekk hemmx cables tal-elettriku, cables servizzi oħrajn bħal telekomunikazzjoni, eċċetera,
għax inti tintervjeni issolvi l-problema mingħajr ma toħloq jew billi toħloq l-inqas problemi possibbli. Li kiġi għaw żewġ tipi, għaw dawk li jidru u dawk li ma jidrux. Tajjeb. Dawk li jidru joħorġu fit-triq nirringrazzja l-poplu kollu Malti jaqbadu jċempel mal-ewwel. Imbagħad hemm dawk li ma jidrux però. Jiġifieri inti jista' jkollok, speċjalment fix-xitwa, ma tara xejn barra tkun ix-xita ħsarat m'hemmx imma hemm ħsarat li huma kbar taħt l-art. Eħe dawk għandna sistemi għaddejjin il-logjat il-ħin kollu u aħna nkunu nafu eżattament kemm deħel ilma f'kull parti ta' Malta. Min hemmhekk nindona ma kemmx ħsarat u mbagħad nispiċċaw it-teams tagħna biex isibu ħsarat billi joħorġu billi jissemmaw. Jimxu fit-triq u jissemmaw b'mikrofon. Għax inti meta jkollok ħsara, ħajkun hemm ħoss. Meta lil ma jkun ħireġ minn pajp jagħmel dak il-ħoss u nistana joħorġu b'dak il-mikrofon biġifon ġieli forsi rajnihom. Jissemmaw fis-satra tal-lejl meta ma jkunx hemm traffic u jkun hemm il-kwiet u jimmarkaw dawn il-ħsarat illi joħorġu minn din is-sistema li għandna li jgħidulna pereżempju hemm kemm ħsara jew hemm kemm ħsara. Inti n-nies raqdin u daw għaddejjin barra litteralment ifittxu jaraw daq xejfejn biex inaqsu l-ħela tal-ilma. Il-ħsarat jitkejlu b'dak li jsejjaħ indikatur Infrastructure Leakage Index, ILI, it's an indicator li komparak mad-dinja kollha. Fejn qabel l-Infrastructure Leakage Index Malta kien 20, illum qiegħed 1.7, 1.8. Min 20 nżilna 1.7, 1.8 li huwa valur wieħed mill-aqwa fid-dinja wkoll. Il-problema titirreakti fuqha hekk. Biex inti tkun tista' tirreakti hekk, irid ikollok kollox well in place. Naħseb li dik hija l-forti tal-water services illum, però għalkemm inti tagħmel ħiltek hemm jista' jkun ħajnqalawlek affarijiet bħal dawn fejn pereżempju mar, jien naf ħan semmi mar main kbir ta' reverse osmosis plant li jkun high pressure. Ovvjament you have to attend it immediately għandek perjodu ta' sigħat. Nidi trid tissewwi għax inkella ħa tibda tikkompromizza l-sistema tal-ilma, l-ammont ta' ilma li għandu l-pajjiż. Tiġri ovvjament qegħdin iggerjati għalija. Jiġri aħna għandna workshop ta' tiswija ta' vetturi, għandna workshops ta' maintenance ta' pompi, forsi wieħed jistennija għax il-pompi huma waħda mill-iktar equipment komuni li għandna. Kemm pompi ta' drenaġġ u kemm pompi tal-ilma. Għandna workshop ta' welders. Għanna workshop ta' machine shop fejn jiġifieri jien meta jinqalgħu problemi li għandna bżonn nħolqu xi ħaġa tailor made dak il-ħin jiġifieri għandna n-nies qegħdin available mhux available qed jistennew għax għandhom xogħol il-ħin kollu jiġifieri daw. Imma jistgħu jitilqu minn idejhom u jattakkaw emerġenza li tista' tinqalgħu. Għandna mastru daxxi, għandna electricians. Għanna nis li hum experts fil-communication, li veri dan għanna zewġ sajts aħna wieħed taqari wieħed kordin illi qegħdin jaħdmu u daw dejjem qegħdin fil-background, ħadd ma jaf bihom jiġifieri, forsi importanti nsemmuhom daqsxejn ukoll il dan nies li qegħdin jaħdmu wara l-kwinti, inkollu jaħdmu fuq il-maintenance dawn biex mantnu l-equipment li għandna ma Malta għawdix kollu. Aħna minna softwares, fejn inti x'inhu tajn li jismek. Mal-ewwel jibda jinputja u kif tgħid l-ID number jew inkella l-account number tella l-account tiegħek bil-kontijiet tiegħek bid-dettalji quddiem dak li qed ikellmek. Anke location fuq il-GIS map fejn għaddar tiegħek biex ikun jaf inti mal-lema sistema qed qabda biex jibda jieħu feeling, jibda jieħu understanding tal-problema tiegħek kemm tista' tkun kbira. Jiġifieri jekk sempliċement konsumatur kellmek lilek u xempillek, fil-background meta tiġi tinduna li dak li qed ikellmek għandu informazzjoni kbira quddiemek biex jipprova jifhem il-problema tiegħek x'inhu u x'miex. U sar training, yes, jekk qabel aħna konna kuntenti li aħna konsumatur ċempel u ġibnieh. So eħe wiġibni mal-ewwel, that wasn't enough. Aħna nippruvaw li konsumatur nittrattaw b'mod professjonali yes, u jsir training ovvjament. Fuq il-portal tal-Water Services Corporation. Il-konsumaturi jistgħu jagħmlu żewġ affarijiet. L-ewwel ħaġa daw it-tipi ta' fol tista' tidħol fil-portal tagħna u tiċċekkja x'sar fuq. Xi ħaġa oħra tista' tagħmel fuq il-portal hu li tagħmel monitoring tal-konsum tiegħek. Tajjeb, minħabba dis-sistema tal-smart metering, inti tista' tkun taf ġurnata ġurnata, sija b'sija, xahar b'xahar, il-konsum tiegħek kemm hu. Ħafna drabi ċertu affarijiet fil-ħajja nħduhom with for granted. Ġifieri li jien immur id-dar u niftaħ il-vit u joħroġ l-ilma,
Nasib ftit li xejn jaddi li minn moħħi x'tip ta' xogħol jirrikjedi, kemm hemm ħaddiema wara dak il-proċess kollu. Nasib tibda forsi tikkwestjonja meta tiftaħ il-vitu dak li l-mama jażalx. Imma fir-realtà huwa wieħed mis-servizzi essenzjali li drajna bih. Imma tajjeb naħsbu naqar iktar x'inhu l-proċess biex jiena verament inkun wasalt biex ikolli dak it-tip ta' ilma.